Dik hija konklużjoni li lili ma tirriżultalix. Kieku jirriżultali dak li għadek kif li jinti bqa' ċerta u żgura li d-deċiżjonijiet kif għamil dejjem nibqa' noħodhom minnu fih immedjatament anke jekk ikunu deċiżjonijiet li jweġġaw. Jien għandi responsabbilta primarja li nippreserva integrità tal-gvern. Li Jason Azzopardi potenzjalment qiegħed jikser l-artikolu 133 tal-Kodiċi Kriminali, ġifieri potenzjalment qiegħed iwettaq reat serju li jikkonsisti fil-li qiegħed jikxef jew allegatament jikxef informazzjoni li jew allegata informazzjoni li tinsab fil-possess tiegħu u bekk qiegħed ifixkel il-ħidma tal-Pulizija, bekk qiegħed jipprova jintralċja, jimmina l-investigazzjoni tal-Pulizija. Dan huwa ġir li mhuwiex aċċettabbli għal min jemmen f'saltna ta' dritt u min jemmen fil-ġustizzja. Naġixxi meta il-Kummissarju tal-Pulizija jiġi għandi u jgħidli li hemm lok illi jiena nieħu deċiżjoni jew oħra. Żgur li minix se nieħu deċiżjonijiet li jikkonċernaw il-kompożizzjoni tal-kabinett abbażi ta' dak li jgħid id-deputat parlamentari msemmi